Id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li ma jiddispjaċija xejn li marret għand il-President ta' Malta sabiex jitqaċċat il-kap nazzjonalista Adrian Delija minn kap tal-Oppożizzjoni. Buttigieg qalet dan waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Knisja hekk kif ġiet mistoqsija dwar il-popolarità tagħha u kif din battit ferm fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Meta ġiet mistoqsija dwar ir-raġuni wara n-nuqqas fil-popolarità tagħha, tqajjem il-punt li hija kienet waħda mill-Blue Heroes tal-Partit Nazzjonalista u li kienet min ta' quddiem li marret għand il-President fil-Palast ta' Sant'Anton biex tisfiduċja lill-kap nazzjonalista ta' dak iż-żmien. Fil-fatt dakinhar Claudette Buttigieg deret dieħla ma' Chris Sajt San Anton għallaqa mal-President fejn hemmhekk ipproponew isem Therese Komodini Kakija biex tieħu post Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Mistoqsija jiddispeċiex dwar dan, Claudette Buttigieg ma qaditx tomoda. Jista' jkun li il-Partit Nazzjonalista meta n-nies li qed jivvotaw li kienu qed jivvotaw il-Partit Nazzjonalista rridu jagħtu donnu tbeżbiża lil dawk il-membri parlamentari illi deru jinnaf li kienu konfoffa biex neħħew l-Adrian Delija li donnom inġabru bħala gruppu kienu qed jipprovaw jagħmlu kważi kubdetat fih dan il-Partit Nazzjonalista. Jista' jkun il-Partitarji Nazzjonalista ma ħaffrulkomx ta' dan? Iva, bla dubju. Ġifieri jiddispjaċik li għamiltu hekk, li għamilt hekk, li kont involuta? Le. Ħallast il-prezz imma. Ekku. Il-prezz tal-popolarità mhux the ultimate price. Dak il-moment ħassejt li qed nagħmel the right thing. Issa jiena ma tantx nieħu deċiżjonijiet f'ħajti li wara jiddispjaċini fuqhom. Mistoqsija l darb'oħra dwar dan hija kompli tissostni li ma jiddispjaċijiex. Di ma jiddispjaċikx. Le. Dawn id-dikjerazzjonijiet ikomplu jikkonfermaw id-dominanza tal-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista, fazzjonijiet li ilhom is-snin jiddominaw bil-ġlied bejniethom biex jirbħu it-tmum tad-Dar Ċentrali. Kien fis-sajf tal-2020 meta l-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil għamlet minn kollox biex jitneħħa Adrian Delija minn floku jitpoġġa Bernard Grech, dan sabiex din l-istess fazzjoni tkompli ssaħħaħ il-ħakma tagħha fuq it-tmexxija tal-partit. Dan għadu jidher fis-seħħ sal-lum tant li fuq l-istess programm li fuq Deret Buttigieg, Beppe Fenekadami, meqjus wieħed mill-ewlenin tal-establishment u tal-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil, kien qabbeż għal sħabu Chris Said, Mario De Marco u Carme Fsud Bonnici biex jerġgħu jiddaħlu fix-shadow cabinet ta' Bernard Grech, dan wara li anke dawn tal-aħħar esprimew l-għadab tagħhom li tħallew barra mill-istess shadow cabinet għax kienu fil-kabinet ta' żmien Lorenz Gonzi. Fil-fatt ftit tal-ġimgħat Beppe Fenekadami sostna li din is-sitwazzjoni trid tiġi irrimedjata. Naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi rraġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-tliet persuni ma għamilhomx kelliema ma tgħumx dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. U fil-fatt hekk ġara u Bernard Grech obda minn dak li qallu Beppe Fenekadami u reġa' daħħal il Chris Said, Mario De Marco u Carme Fsud Bonnici lura fix-shadow cabinet tiegħu.